Insellem lil dawk li qegħdin iseguna llum l-10 ta' frar Festa Nazzjonali ta' Missierna San Pawl. Għandi l-unur li miegħi f'dar l-Ewropa għandi lill-President il-ġdid tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. F'din l-intervista li magħha se nkunu qegħdin insegwu id-differenza anke fil-ħajja tagħha, fil-ħidma politika tagħha f'dawn it-tliet ġimgħat kemm ilha sservi propju f'din il-kariga. Sinjura President, insellimlek u nawguralek għal din il-kariga illi inti ġejt eletta fiha. L-ewwel nett wieħed tajjeb li jistaqsi. 18 ta' Jannar din is-sena żgur li kienet differenti għal Roberta Metsola. Iżda fil-verità, konkretament, x'inbidel f'ħajtek f'dawn it-tliet ġimgħat li għaddew? L-ewwel nett nixtieq nawgura lilek ukoll min qed isegwina l-festa t-tajba. Dik il-ġurnata jekk inħares lura laqas niftakar kif għaddiet riħ. Isek meta tkun ilek qed tipprepara għal elezzjoni partikolari, din id-darba kienet ħafna tista' tgħid dieqa minħabba l-fatt li l-President Sassoli kien għadu kif miet, imma kien hemm ukoll dik ir-rieda li l-Parlament Ewropew jażel xi ħadd biex imexxih għal 2 u nofs li ġejjin. Jiena offrejt is-servizzi tiegħi biex nagħmel dan ir-rwol u b'umiltà imma verament bi gburija kbira għal fatt li jiena minn Malta jiena ingħatajt il-pożizzjoni hija waħda li ħanservi b'responsabbiltà u dmir kbir. X'fissru dawn it-tliet ġimgħat għal Roberta Metsola? Kienu tista' tgħid ħafna xogħol ġdid, xogħol li ma kontx qed nistennih, mhux biss il-politika, imma trid tagħmel ħafna regoli li inti tagħmel għall-Parlament Ewropew, trid tieħu deċiżjonijiet li jekk inti ma tkunx dik il-kariga qatt ma tkun taf li dawn id-deċiżjonijiet jittieħdu. Pereżempju kien hemm deċiżjonijiet li rridu nieħdu dwar is-saħħa u s-sigurtà ta' dak kollha li jaħdmu fil-Parlament Ewropew, deċiżjonijiet pereżempju ta' stedina ta' mexxejja internazzjonali, imma wkoll spjegazzjoni lill-familja tiegħi, lit-tfal tiegħi, li l-ħajja tagħna sa nbidlet, li rridu tista' tgħid l-spotlight huwa fuqna fuq it-tfal tiegħi, il-mod kif jirridu tista' tgħid jinġibu l-iskola, it-teachers tagħhom ukoll. F'termini ta' xogħol interessanti ħafna, eċitanti ħafna, spotlight fuq Malta kbira, spotlight sabiħa, spotlight li hemm bżonn ta' nazzjon kburi b'dawk li jirrappreżentawh u huwa turija ta' kemm il-viżjoni li dan il-pajjiż kellu jidħol fl-Unjoni Ewropea wassal biex anki pajjiż li mhuwiex kbir għaliex ma nħobbx ngħid li Malta huwa pajjiż żgħir jista' jilħaq il-quċċata ta' kull livell possibbli. Roberta bħala tifla qatt ħasbet li se tkun f'istituzzjoni daqstant kbira u aktar minn hekk bħala President tal-Parlament Ewropew? Ma naħsibx, jiena trabbejt familja li qatt ma ħarset lejn il-politika, li kont attiva ħafna fl-istituzzjonijiet tal-Knisja u l-Gżira, ġifieri dak il-post fejn jiena trabbejt. Imma jienu bdejt nikber rrid jisni ndunajt li kien hemm il-bżonn li jekk inti tixtieq li xi ħaġa ssir ma tistennix il xi ħadd biex jagħmilha flokok. U li dak wassal li meta kien hemm il-kampanja biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea, jiena għaraft li din hija kampanja battalja, għax dik kienet battalja ta' informazzjoni, ta' viżjoni mhux biss politika imma anki ekonomika, ma anki soċjali li aħna ridna li Malta tingħaqad madwar dik il-mejda ta' dawk il-pajjiżi żviluppati kollha. Ma kienx faċli u kieku xi ħadd kien saqsini forsi xi darba ħadd tkun membru tal-Parlament Ewropew dak iż-żmien meta kont attiva fil-moviment IVA, meta kont naħdem u nterqu t-toroq flimkien ma' David Kaza, ma' Simon Busuttil, ma' Edith Akadami, Lawrence Gonzi, ma naħsibx li qatt kont nimmaġina, imma naħseb dan ukoll frott tal-viżjoni li kellhom huma li jiena ninaqat magħhom illum ukoll biex nagħmlu dan ix-xogħol. Min-naħa l-oħra tfal tiegħek u ta' ukko kif iħarsu lejn l-Unjoni Ewropea li issa dawn qegħdin jikbru fiha? Differenti fejn meta tqabbel mal-fatt li aħna ħdimna biex nitlu allura konna nafu għal xi qed nissiltu għat-tfal tagħna din hija xi ħaġa for granted, jiġifieri li inti għandek dak il-valuri li d-demokrazija hija protetta, li d-drittijiet huma protetti, li l-libertajiet tiegħek anzi huma garantiti għaliex bil-fors il-gvern tiegħek irid jagħtik garanzija tagħhom. Issa wasal il-pass li aħna l-ewwel nett inħarsu lejn l-Ewropa u naraw fejn
wasalna, fejn fallejna, fejn għadbaqalna x'namlu, fejn anzi kien hemm pajjiżi u drittijiet bdew jonqsu, allura rridu niġġieldu biex nerġgħu nibdew nipproteġuhom u jien sta għalija u hija responsabilità tiegħi u l-kollegi kollha tiegħi deputati fil-Parlament Ewropew biex nikkonvinċu sa li nibdew naħdmu għall-elezzjoni tas-sena 2024 biex propju inkomplu nsaħħu il-neċessità tista' tgħid u l-importanza ta' istituzzjonijiet bħall-Parlament Ewropew għaliex kull deċiżjoni li taffettwa lilek tkun kważi 80% ittieħdet diġà fil-Parlament Ewropew. L-impenji żgur li żdiedu f'dawn il-ġimgħat kemm hu diffiċli tlaħħaq anke mal-impenji tal-familja. L-ewwel nett nibda billi ngħid li l-impenn tiegħi jibqa' lejn Malta, jiġifieri jiena nibqa' dejjem grata għal fatt li ġejt eletta u fdajt din il-pożizzjoni mill-Maltin u l-Awċin fis-sena 2019 bħala kandidata tal-Partit Nazzjonalista din hija xi ħaġa li għalija nibqa' noż u għalija nibqa' nuri b'rispett u b'responsabilità lejn l-istituzzjoni. Dak ifisser li jiena ser inżomm ir-responsabiltajiet u d-dmirijiet tiegħi biżjarat bħalma qed nagħmel hawnhekk għal diversi okkażjonijiet lejn Malta, lejn il-familja tiegħi, lejn il-ħbieb tagħna li aħna li ntrabbejt magħhom. Imma wkoll issa ma' din irridu jiżdiedu ħafna żjarat li jien irrid nagħmel f'pajjiżi oħra fejn jiena ġejt mistiedna minn presidenti jew prim ministri tal-pajjiżi oħra anki biex nirrappreżenta l-Parlament Ewropew. Deċiżjonijiet kbar li għandna qudiemna fil-qasam tal-ambjent, fil-qasam tal-immigrazzjoni, fil-qasam diġitali, fil-qasam ta' meta tħares lejn l-instabilità li aħna għandna bħalissa anki b'dak li tisir fil-frontiera bejn il-Belarus u l-Polonja l-pajjiżi Baltiċi, bejn ir-Russja u l-Ukrajina, dawn huma wkoll tista' tgħid fil-quċċata tal-prijoritajiet tagħna u llum dawk huma responsabiltajiet tiegħi wkoll biex jiżdiedu mal-oħrajn li kellha qabel. Sinjura President, inti għażilt illi tagħmel l-ewwel żjara uffiċjali tiegħek f'din il-kariga f'pajjiżna f'Malta. Għaliex? Ma naħsibx li kelli għażl oħra. Għalija naħseb meta nħares lejn dan il-pajjiż b'tant kburija, pajjiż li dejjem ra li seta' imur għall-aħjar, li seta' jimmira għal xi ħaġa iżjed għolja, li seta' jiggarantixxi li tfal tiegħu ħajja aħjar, protezzjonijiet iktar, servizzi kwalitajiet aħjar. Dan huwa messaġġ li jiena trabbejt bih li rabbewni bih ommi u missieri u huwa dak li naħseb aħna għandna responsabilità li nroddu lill-ġenerazzjonijiet li ġejjin. L-isbaħ ħaġa li nħobb nagħmel jiena mhux biss indur il-bliet u l-villaġġi li aħna għandna f'Malta u f'Għawdex imma ndur l-iskejjel, nispjega lill-istudenti, lit-tfajl li żgħażagħ, lill-bniet li għandna bżonn iżjed nisa fil-politika anki f'Malta irridu nagħmlu iżjed. Din mhijiex kwistjoni ta' numri biss imma hija kwistjoni wkoll li inti tħares lejn il-politika bħala xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa ta' servizz, xi ħaġa li inti tista' verament tibni il-forzi li huma pro-Ewropejisti li l-valuri inti tħaddanhom u tista' taħdem ma' ħadd ieħor li ħaddanhom ukoll. F'dan ir-rigward jiena ma nistax ma nagħmilx dawn iż-żjarat lejn Malta u kien għalhekk li l-ewwel post anke għaliex illum il-festa ta' San Pawl għażilt li niġi hawnhekk. Fuq kollox xi jfisser għal pajjiż bħal Malta li kariga prestiġjuża bħal din propju tiġi servuta minn persuna li hija MP Maltija. Jien qatt ma ħares lejn Malta bħala pajjiż żgħir. Anzi, jiena naħseb li huwa l-integrità tal-argument tiegħek li jista' jwasslek kull fejn tkun. Minkejja iċ-ċokon jew il-kobor tal-pajjiż jew anke l-post li inti tkun trabbejt jew twilet fih. Jiena niltaqa' ma' kollegi li jgħixu f'villaġġi ta' 200 ruħ, ta' 300 ruħ, huma f'pajjiżi ħafna kbar minn pajjiżna, imma jarfu il-Maltin u l-fatt li aħna dejjem għarafna li l-vuċi tagħna tista' twassal. Il-fatt li nitkellmu b'lingwi differenti, il-fatt li aħna dejjem kollna l-possibilità li nbilanċjaw bejn l-interessi ta' pajjiżi kbar minn tagħna. F'mumenti tal-istorja aħna dejjem konna fiċ-ċentru tad-dinja fejn id-dinja kollha kienet ħares lejna għalfejn għandha tinbidel. Fil-Parlament Ewropew mhux l-inqas l-aktar. Inti li żar President tal-Parlament Ewropew. Sa minn xejn ġejt eletta, inti kommettejt ruħek li tara li żgħażagħ iħossu li l-Unjoni Ewropea tkun aktar tagħhom.
Kif se tagħmel dan? Imma aktar minn hekk kif se toħroġ lill-Parlament Ewropew mill-ħitan ta' Brussell, mill-ħitan ta' Strasburgu, propju kif għadt li se tagħmel. Dik kienet waħda mill-iktar punti importanti meta aħna nħarsu lejn il-Parlament Ewropew u nisimgħu xiridu minn għandna ċittadini minn sara aħna ħamorru għandhom fil-2024 u nsaqsuhom għal-vot, aħna rridu nagħtu prova da dak li għamilna u kif għamilnieh u għalfejn għamilna dak li għamilna. U allura ma jistax ikun il-Parlament Ewropew jibqa' jitqies bħal dik il-binja griża fi Brussell jew dik is-sala mimlija siġġijiet blu sabiħa fi Strasburgu u ma nħarsux lejha milli xi ħaġa li kull persuna f'Malta u f'Għawdex tista' tajtara l-Ewropa għalija tfisser hekk. Jien nixtieq li l-Ewropa tgħinni biex nagħmel hekk. Jien għandi business żgħir, nixtieq nistudja iżjed, nixtieq insifer bejn pajjiż u ieħor, nixtieq immur naħdem pajjiż ieħor. Dik l-Ewropa tista' tijulek u għalhekk din is-sena li hija dedikata għaż-żgħażagħ, the European Year of the Youth, hija xi ħaġa li aħna ser nkunu qed niffukaw anki bil-inizjattivi bil-politika li tinftiem minn kulħadd imma anki tagħtik l-enerġija li żgħażagħ kollha fl-Unjoni Ewropea jista' jħossuhom parti minn familja bħalma ħassejna tal-ġenerazzjoni tiegħi tista' tgħid meta dak iż-żmien qabel ma Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea kellna l-possibilità, ingħatajna l-possibilità li mmorru nistudjaw barra bħalma jien kont għamilt fi Franza ma' grupp ta' ma konniex avukati għadna, ta' studenti Maltin li konna morna kollha flimkien. Inti dejjem kont minn ta' quddiem fil-ġlieda favur il-libertà tal-espressjoni, mhux biss f'Malta, iżda anke fil-kumplament tal-Unjoni Ewropea. Saħansitra illum stess inti għażilt illi simbolikament iżżur is-sit fejn ġiet assassinata Daphne Caruana Galizia. X'inhu l-pass li jmiss għal istituzzjoni bħall-Parlament Ewropew propju biex din il-ħidma tkompli tissaħħaħ? Mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, il-Parlament Ewropew ħass il-ħtieġa u ra il-fatt li kien hemm ħafna nuqqasijiet fil-liġijiet tagħna kemm fuq livell Ewropew imma anki fil-protezzjoni tal-ġurnalisti u bekk beda dak iż-żmien il-President Tajani u l-kollega tiegħi David Casa dak iż-żmien ukoll Francis Zambid-Dimek bdejna mill-ewwel naħdmu biex ikollna regoli u liġijiet iżjed stretti biex jipproteġu il-ġurnalisti. Għamilna ħafna dwar il-libertà tal-medja, bħalissa qed għadna ninnegozjaw liġi kontra il-tip ta' kawżi fil-qrati bħalma kienu għamlu fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia fil-fatt nafu li kienet mietet bin-numru ta' kawżi ta' livell għadhom miftuħin kontrija dawn huma kollha affarijiet li huma immirati biex jimminaw u jintimidaw lill-ġurnalisti. L-Unjoni Ewropea għandha tkun mudell għal kif aħna bħala politiċi nagħtu protezzjoni lil min qed ifittex il-ġustizzja, li min qed ifittex il-verità, lil min jagħmel dak kollu anke biex ilpoġġi lil politiċi bħali u bħal sħabi kontabbli u responsabbli għad-deċiżjonijiet li nieħdu. Finalment, Sinjora President, inti għadt illi trid Ewropa illi tħott il-ħitan. Għaldaqstant l-awgurju tiegħek għall-Unjoni Ewropea li tkun verament maquda u verament qrib iċ-ċittadin. Ekku, naħseb wara sentejn diffiċli ħafna tal-pandemija fejn rajna li l-istint tal-pajjiżi membri kienu li jagħlqu il-frontieri tagħhom wara snin u snin li konnilna naħdmu biex dawn il-frontieri jitkissru ħalli l-libertajiet ta' kulħadd ikun jista' wkoll jittraduċi f'moviment ħieles bejn pajjiż u ieħor, jiena nħares lejn il-futur propju biex nerġgħu nirrinforzaw dik il-politika ta' ottimiżmu ta' ftuħ tal-fatt li inti tista' tkun parti minn familja ikbar mit-territorju ta' pajjiżek. Dan u dak dik il-ħolma tista' tgħid li jiena trabbejt biha, dik il-ħolma li l-ġenerazzjoni tiegħi kibret biha u hija dik ir-responsabilità li jiena issa għandi biex ngħaddiha lill-ġenerazzjoni li tmiss. Sinjora President, Roberta Mezzola, grazzi ħafna ta' din l-intervista li tajt lil-Net Television. Nirringrazzjak minn qalbi naturalment anke fismi, fisem il-poplu Malti, fisem il-kollegi tiegħi nawguralek il-komplement tal-ħidma tajba. Grazzi tal-li kontu magħna, tal-li segwejtu din l-intervista, il-komplement tal-jum it-tajjeb.